Ray, Nicholas u David, it-tliet finalisti ta' MasterChef se jnaqdu flimkien. Din id-darba mhux f'kompetizzjoni, iżda f'avveniment tal-karità mas-sorrijiet tal-Russolini. Din l-idea li tnebħet mid-DB Foundation se tlaqa flimkien it-tliet finalisti li se jsajru għall-pubbliku. Il-flus kollha li se jinġabru se jmorru biex is-sorrijiet tal-Ursolini jiftħu ċentru għal ħarsin ta' tfal f'Taslima fil-bini li qabel kien il-creche tal-Ursolini. Din l-attività ħatejnhom għax qed iduru xi jirranġawna għaw stabiliment minnhom u il-flus ħajmorru għalihom biex jgħinuhom jiġbru fondi ħalli jkun sew komplu jgħinu nies l-itfal bħal dejjem. Joint effort il-tqajna jiena u David u Ray u hekk biex noħorġu isub menu starters, choice ta' mains u choice ta' desserti wkoll li nħossu isu l-idea tagħna. Ovvjament sabiħa dejjem li tgħin li tagħmel affarijiet tal-karità. Tkompli l-avventura, lavorja spiċċa MasterChef issa tipo li nintaqa' ma' Niki u ma' Ray u nerġgħu nseru flimkien hija xi ħaġa li vera looking forward għaliha. Iċ-chairperson tad-DB Foundation Sandra Sledden fissret dan l-avveniment bħala dover wara t-telefonata li rċivit mill-madre tad-dar fl-Ursolini. Hija esprimit it-tama li l-proġett taċ-ċentru għal ħarsin ta' tfal jitlesta fl-aqsar żmien possibbli għal ġid ta' kulħadd. Sirna nafu li sorrijiet tal-Ursolini għandhom bżonn għajnuna fil-kindergarten fejn qabel kien il-creche ta' Taslima. Morna hemmhekk rajna l-ħidma kbira li qegħdin jagħmlu, rajna kemm għandhom bżonn għajnuna finanzjarja, ovvjament għadna irridu ngħinuhom. U kollox din tkun ċelebrazzjoni tal-ħidma kbira illi jagħmlu s-sorrijiet tal-Ursolini ma' ħafna tfal u ma' ħafna familji. It-tliet finalisti ta' MasterChef qalu li fil-ġejjieni jixtiequ li jagħmlu aktar avvenimenti bħal dawn ta' karità biex jgħinu lil minnu fil-bżonn.